L-isptar ġdid tal-kura tas-saħħa mentali li ilu żmien imwiegħed minn Gvern Laburista mhux se jkun lest qabel l-2025. Ikkonferma dan il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern li waqt konferenza tal-aħbarijiet innota li s'issa l-Gvern għadu fi studju ta' ppjanar dwar xi kmamar hemm bżonn li jkollu dan l-isptar u kif se jitqassam. Din il-fażi mistennija tkun lesta sal-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. U qegħdin naħdmu mat-tim professjonali tagħna fuq il-medical brief, ġifieri x'għandna bżonn eżatti kamra, solar, section, biex issa kif ikun les dak il-brief lejn l-ewwel kwart ta' sena dieħla nkunu nistgħu nappjan morru għall-Planning Authority biex nibdu naħdmu fuq il-proċess tal-ippjanar, nistmaw li x-xogħol jibda in about 2 years. La darba jibda x-xogħol sib ikun li nagħmlu 4 snin. Rafli qegħdin ngħidu 2025. Sadattant il-Ministru Fern ikkonferma wkoll il-qagħda mwera tal-Isptar Monte Carmeli tant li wħud mill-pazjenti kellhom jiġu trasferiti lejn swali oħra fl-istess sptar jew saħansitra lejn strutturi oħra hekk kif is-soqfa kienu waslu biex iċedu. Partijiet milli kienu prattikament kellhom is-soqfa perikolużi sfojtajnihom ħina pazjenti minnhom u anke numru ta' pazjenti rolkajnihom barra minn Monte Carmeli ġew faċilità oħra biex ikollna l-ispazju vojt fejn nistgħu nmexxu pazjenti minn sara l-oħra. U issa f'pajjiżna bdiet konsultazzjoni nazzjonali bitħejjija l-Istrateġija Nazzjonali dwar is-saħħa mentali għal perjodu bejn l-2020 u l-2030 li ma' strateġija tinkludi 75 suġġeriment. Fost dawn il-bżonn ta' screening nazzjonali għal problemi ta' saħħa mentali konxi mill-fatt li ħafna għadhom jibżgħu jitkellmu u jgħidu li għaddejjin minn sitwazzjonijiet simili. Sfortunatament pajjiżna għandu nuqqas ta' informazzjoni dwar dan is-settur tant li ċ-ċifri jirreferu għall-aħħar statistika komparabbli ma' pajjiżi Ewropej li saret fl-2014. Minn dawn iċ-ċifri joħroġ li fl-2014 4.2% tal-imwiet f'Malta ġew attribwiti għal problemi ta' saħħa mentali jew problemi fl-imġieba ta' persuni affettwati, ċifra li hija 0.5% ola mill-medja tal-Unjoni Ewropea, bid-dimensja tkun il-kawża ewlenija ta' dawn l-imwiet. Dan apparti li 5.3% ta' dawk li pparteċipaw fl-istudju iddikjaraw li soffrew mid-depressjoni f'xi waqt minn ħajjithom, 7.9% soffrew minn problemi ta' ansjetà, b'4% jieħdu mediċini għall-ansjetà. Iċ-ċifri juru wkoll li r-riski tal-problema tal-psikosi li f'pajjiżna taffettwa 26 persuna minn kull 100,000 jiżdiedu kawża tal-iżvilupp urban, livell soċjo-ekonomiku baxx kif ukoll l-immigrazzjoni. Tantu hekk li l-Ministru Fern stess tkellem dwar il-bżonn li pajjiżna jindirizza l-problemi ta' faqar, abbuż ta' droga u l-wasliet ta' numru kbir ta' barranin biex jaħdmu f'Malta bilan li titnaqqas l-inċidenza tal-każi ta' problemi ta' saħħa mentali.